F'każijiet ta' ordni ta' ħarsien, il-professjonisti tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Soċjali jaħdmu biex jirintegraw l-tfal fostered mal-ġenituri bijoloġiċi tagħhom. Madankollu fil-Parlament, id-Deputat Laburista Glenn Bedingfield żvela kif fi żmien Amministrazzjoni Nazzjonalista waħda minn 3 uliet li kienet fostered minn koppja Għawdxija bdiet tinżamm il-bogħod minn ħutha li kienu f'dar tat-tfal f'Malta. Qal li kull meta kien ikun hemm miżjara ta' aċċess taħt supervizjoni dejjem xi skuża biex ma ssirx u allura din it-tifla la tiltaqa' ma' ħutha u lanqas mal-ġenituri tagħha. Żied jiżvela li f'dan il-każ partikolari, il-foster carer Għawdxija qalet lill-omm bijoloġika li kieku kellha s-saħħa kienet teħdilha lit-tlett tit-tfal. Bedingfield qal li b'dan il-kliem ridet tfisser li m'għandix saħħa politika għaliex kien fi żmien il-Partit Nazzjonalista li kien isir ndħil politiku. Id-Deputat Laburista kienet jitkellem f'kuntest ta' allegazzjonijiet li saru mill-Membru Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar dwar skontu ndħil politiku li sar mill-Bord Konsultattiv dwar it-tfal u żgħażagħ. Iżda Bedingfield fakkar li rapport tal-inkjesta tal-imħallef Michael Malija dwar l-operat tal-Bord diġà wera li ma kien hemm l-ebda ndħil politiku. L-imħallef kien qal li fil-waqt li jista' jkun li xi ġenituri bijoloġiċi kellmu xi ministru kif wara kollox għandhom dritt, mill-investigazzjonijiet li saru rriżulta li ma kien hemm l-ebda influwenza ministerjali dwar id-deċiżjonijiet li ttieħdu mill-bord. Temmi fakkar li l-bord ma jagħtix ċertu dettalji biex jipproteġi l-identità tat-tfal fl-aħjar interess tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.